Il-Prim Ministru jidher li se jibqa' jwebbes rasu huwa kommess li jżomm il-kelma saħħa fl-emenda tal-liġi li se twittitri biex jidħol l-abort f'pajjiżna. It-tnejn filgħodu Robert Abela stess ammetta li se jżomm il-kelma saħħa minkejja l-kritika dejjem tikber minn bosta esperti mediċi u professjonisti li jaħdmu fis-settur tas-saħħa. Dan meta repeta din il-frażi għal aktar minn darba biex juri kemm huwa kommess li ma jbiddilix. Se jkun hemm il-ħtieġa ta' din l-emenda se tkun f'każi limitatissimi. U dawk il-każi limitatissimi jitkellmu dwar meta ħajjet il-mara tkun f'periklu gravi u dwar meta saħħitha tkun f'periklu gravi. Il-Prim Ministru baqa' jżomm segretezza assoluta dwar is-suppost tibdiliet li mistenni jagħmel il-Gvern f'din l-emenda. X'tibdil eżatt ma jkun hemm fil-wording tal-emenda? Dak se tkun tafu meta nagħlqu. Tista' tgħidli inti għax ħansaqsik mistoqsija, ftit tal-jiem ilu Chris Fern ħabbar li ħajkun hemm emenda aw tibdil fil-wording. Iġvinti bħala Prim Ministru, tista' tgħidli x'ħajkun da tibdil fil-wording? Għadni kif weġibt il-kollega tiegħek li iva se jkun hemm tibdil se jkun hemm emenda l-emenda propju. Nkun naf x'inhu. Minn hawn lid-dinja kieku ma hemmx tibdil fil-wording mhux se jkun hemm emenda l-emenda. Dak tkun taf se jkun meta nagħlqu il-proċess ta' konsultazzjoni wiesa li qegħdin nagħmlu bħalissa biex nilqgħu għal concerns ta' dak il-persuna. Min qed tikkonsultaw ma'? Concerns ta' dak li huma ġenwini u mhux għal concerns iżda ta' dawk li minn dan l-episodju qed jippruvaw joħolqu kapital politiku. Turija ċara tal-konfużjoni li hemm fih dan il-Gvern Laburista hekk kif tittallim ilu l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern waqt konferenzi tal-aħbarijiet kien ħabbar li l-Gvern ħejja l-bidliet fl-emenda. Iżda issa Robert Abela qed jgħid illi għadu tikkonsulta għalkemm ma' min qed tikkonsulta għadu ħadd ma jaf. Babela ma jgħidx lanqas jekk għamilx konsultazzjoni mill-koalizzjoni favur il-ħajja. Għamiltu konsultazzjoni mal Life Network Foundation eżempju? Għamilna konsultazzjoni ma' diversi persuni illi huma. Ma magħhom għamiltu? Kellhom concerns ġenwini meta jala il-proċess ta' konsultazzjoni, s'issa l-proċess ta' konsultazzjoni għadu. Għadkom ma tajtux magħhom Prim Ministru, għax m'intix qed tweġibni, ma' Doctors for Choice għamiltu konsultazzjoni. Il-proċess ta' konsultazzjoni għadu ma nalaqx. U preferenza għal dak li qal fil-qorti l-Maġistrat Joe Mifsud li f'pajjiżna qed tinżera kultura ta' mewt, Robert Abela qal li b'din il-liġi tal-abort skontu se jkun qed jipproteġi l-ħajja. Dwar dak li qal il-Maġistrat Joe Mifsud qal qed niżraw kultura tal-mewt. X'i twieġeb għal dan? Il-Maġistrat Mifsud għandi rispett lejh nista' ngħid huwa li l-Gvern f'kull dispożizzjoni leġislattiva li ressaq il quddiem dejjem kellu il-protezzjoni tal-ħajja quddiem għajnejh, inkluż f'din l-emenda li qed niddibattu bħalissa. Dan meta anke dawk laqdiet li huma favur l-għażla qalu li din hija emenda li twassal għal abort. Dan huwa abort, ġifieri huwa abort għaliex huwa terminazzjoni ta' tqala f'ċirkustanzi restritti u limitati ħafna fej propju is-saħħa tal-mara tkun f'periklu gravi jew il-ħajja tagħha tkun fil-periklu. Sissa ħadd għadu ma jaf meta l-Gvern se jkun qed jippreżenta l-emenda tal-liġi li se tiftaħ it-triq biex ikun introdott l-abort f'pajjiżna. Liġi li kull ma jmur qed tkompli toħloq diversi kritika anke minn esponenti tal-Partit Laburista. Dan hekk kif qed tkompli tikber il-pressjoni biex il-Gvern ikun trasparenti u jgħid se jkunu l-bidliet għal-liġi tal-abort.